Meta kien qed jindirizza lill-attivisti fis-Sannat, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li għall-partit li jmexxi Għawdex huwa priorità u wieħed li Gvern Nazzjonalista jmexxi lil Għawdex b'dinjità. U qal li dan mhux il-każ għall-Partit Laburista li akkużah li jiddiletta bil-gimmicks u r-relazzjonijiet pubbliċi imma li fis-sustanza mhux talli ma tax lil Għawdex talli wieħed u ma wettaqx. U qal li sinjal ċarta kemm il-Gvern ma jinteressaħ minn xejn u minn ħadd hija li flaqa li kellu ma' nies li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità dawn qalu li f'Għawdex persuni b'diżabilità għadhom jiffaċċjaw diffikultajiet kbar minħabba nuqqas ta' servizzi. Akkuża li l-Gvern m'għandux interess fin-nies għax jiltaqa' magħhom imma jinjorhom. Huwa qal li dan il-Gvern apparti li huwa mmexxi minn Prim Ministru Dajjef huwa wkoll Gvern għajjien. Dr. Grech qal li l-akbar xhieda ta' dan huwa li l-Gvern qabbad lil barranin biex jgħinuh ifassal il-Viżjoni 2050. Huwa qal li l-Maltin kapaċi jfasslu viżjoni huma u m'għandhomx bżonn lil barrani kif ma kellhomx bżonn 60 sena ilu meta Malta saret indipendenti. Huwa wieħed li b'enerġija rieda u baqa l-Gvern Nazzjonalista jwettaq il-bidla u jagħti rotta ġdida lil Għawdex b'sensittività lejn l-impatt tad-deċiżjonijiet. U qal li dan l-impatt il-Gvern ma tax kasu u tratta lil Għawdex isa estensjoni ta' Malta bl-istess policies u daqs li kieku kien biss distrett elettorali ieħor u mhux gżira speċifika bil-karatteristiċi speċifiċi tagħha. Dr. Grech qal li l-Gvern wieħed ħafna toroq imma wettaq biss triq minn 9 f'Għawdex u dawn jinkludu wkoll tiswijiet jew kissijiet ta' toroq. Qal li anke s-sigurtà tinsab medda hekk kif il-pulizija naqsu b'aktar minn 35% filwaqt li fl-istess ħin il-popolazzjoni ċija żdiedet b'aktar minn 35%. Kompla jgħid li lanqas l-isptar li ilu jiġi mwiet ma sar elenka wedi oħra li ma sarux jew sitwazzjoni li qed jiffaċċjaw l-Għawdxin taħt il-Gvern preżenti, il-qorti ta' Għawdex li ma sarx, l-ases magħluqin u l-vapur second hand. Saqsa jekk din hix il-kwalità li jgħid biha l-Gvern, akkuża lill-Gvern li anke l-baħar għalih sar sors ta' ingannu tixħim, qal li sajjiet Għawdxi li ma jaf lil ħadd tal-qalba irid jara lil min se jxaħħam biex ikollu irmiġ. Dr. Grech wieħed li aktar servizzi tas-saħħa li jistgħu jsiru f'Għawdex bi Gvern Nazzjonalista jsiru hemm wieħed xogħol u serjetà u mhux Gvern li jbilsu bajħu jħares l-interessi tiegħu. Ħeġġeġ lin-nies u lill-Għawdxin biex meta tasal l-elezzjoni ma jemmnux il-wedi tal-Partit Laburista u wieħed Gvern li jmexxi lil Għawdex b'dinjità.